L-investiment fis-saħħa primarja u kruċjali għal komunitajiet aktar b'saħħithom u għalhekk il-Gvern se jibqa' jinvesti f'ċentri tas-saħħa iżjed moderni b'aktar riżorsi u ħaddiema b'kundizzjonijiet aħjar. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Roberta Bela waqt żjara fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara, akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Waqt din iż-żjara il-Prim Ministru seta' jara kif iċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara ġie modernizzat wara li f'Lulju li għadda tlesta proġett ta' renovazzjoni b'investiment ta' 1.1 miljun euro mill-Fond Soċjali Nazzjonali għall-Iżvilupp. F'dan iċ-ċentru tas-saħħa mhux biss qed jingħata servizz ġenerali ta' kura primarja, iżda wkoll servizzi lil pazjenti li jagħmlu użu miċ-ċentru speċjalizzat tal-podjatrija. Iċ-ċentru u mammar ukoll b'maħżen li jissupplixxi apparat mediku li ċ-ċentri tas-saħħa kollha mifruxin madwar Malta. Il-Prim Ministru kellu l-opportunità jiltaqa' mhux biss mal-professjonisti, l-infermiera u l-ħaddiema kollha li jagħmlu parti minn dan iċ-ċentru, iżda semma minn pazjenti stess xi jsarraf investiment kontinu bħal dan għal saħħithom. Minn dan iċ-ċentru biss igawdu mal-35,000 resident mill-akwati ta' Birkirkara, Ħalbalzan, Liklin u Ħallija. Il-Prim Ministru tenna kif l-investiment fil-qalba tal-komunità fis-setturi diversi u kruċjali fil-politika tal-Gvern li taħdem għal ġid komuni u Malta aktar ġusta. Dr. Bela irringrazzja lil ħaddiema kollha ta' dan iċ-ċentru tax-xogħol li jwettqu ta' kuljum b'tant dedikazzjoni u imħabba favur il-pazjent u innota wkoll il-livell ta' komunikazzjoni professjonali li jaħdmu biha meta jidħol fiċ-ċentru il-pazjent u li permezz tagħha timbena relazzjoni immedjata u komda bejn l-individwu li jżur iċ-ċentru u l-professjonist li qed joffri s-servizz tiegħu. Il-programm ta' modernizzazzjoni u titjib fil-kura tas-saħħa primarja u l-kliniċi fil-komunità u appoġġjat mill-lotja ta' 10 miljun euro mill-NDSF. Dan juri l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti fis-servizzi tal-kura tas-saħħa biex jiżgura li l-pazjenti ikomplu jgawdu mill-aqwa kura possibbli. Wara il-Prim Ministru iltaqa' mal-komunità ta' Birkirkara billi żar numru ta' negozji fil-lokalità bħala parti minn sensiela ta' żjarat kontinwi li fihom ikun fil-komunità Maltija jisma' l-aspirazzjonijiet u l-ħtiġijiet tan-nies.